Dal-aħħar bdejna naraw iktar nies li qed jixkanaw fil-faqar għaliex m'għandhomx il-mezzi biżżejjed biex il-ħtiġijiet bażiċi li aħna naħduhom for granted ħafna drabi m'għandhomx biżżejjed biex ikopruhom. U dik hija sfida kbira għalina wkoll għaliex aħna nkunu nixtiequ nagħmlu minn kollox biex familji umu fuq saqajhom, imma d-diffikultajiet huma kbar. Saħqet dan il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni San Gian Antid, Nora Macelli, f'kummenti ma' Net News e kif ħafna huma l-persuni l bħalissa qed ifittxu l-għajnuna tagħhom. Sena l-oħra pereżempju is-social workers għenu qisu il fuq minn 750 individwi fid-diffikultà minn qisu 340 familja. Nora Macelli elenkat bosta fatturi li qed iwasslu għar-realtà kifra tal-faqar f'pajjiżna. Tafu intom kemm nistilfu xogħol, jista' jkun li kellhom minħabba li tfal għal ħafna xhur kienu qegħdin id-dar kellhom jew jitilqu mix-xogħol jew jieħdu unpaid leave jew ibidlu x-xogħol. Mediċini, kontijiet li qed jikbru, diffikultajiet fil-familja tilwim, hemm ħafna diffikultajiet għax aħna naraw il-kull tip ta' diffikultà. Mbagħad skont xi tkun aħna nagħmlu pjan mal-familja ta' kif ħanaħdmu flimkien. Il-Fondazzjoni San Gian Antid permezz ta' social workers u l-volontieri tagħha taħdem f'numru ta' lokalitajiet ma' nies li jiġu mal-għajnuna ma' familji li jiġu referuti mill-parroċċi u waqdiet oħrajn, kif ukoll nies li għenu fil-passat li jerġgħu jiġu lura l-għajnuna għaliex sabu l-għajnuna tant utli. Bibtana soltu tul is-snin dejjem kien miftuħ. Jiġi min jiġi xi ħadd ħajaraħ. U peress li qegħdin daqshekk viċin ta' fejn qed jgħixu naħdmu man-nies fil-parroċċi ma' entitajiet oħrajn, jibdew jafdawna tant li l-affarijiet li jkunu għaddejjin minnhom nsiru nafuhom sew. It-tlieta, il-Fondazzjoni San Gian Antid laħqet ftehim mal-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali biex tkun tista' toffri servizz ta' social work fin-nofsinhar ta' Malta fosthom Fraħal Ġdid, Il-Fgura, Ħaltarxin, Santa Luċija u Birzebbuġa. Apparti minn hekk, l-FSWS qiegħda tikkollabora wkoll ma' San Gian Antid f'programm ieħor li fih nisa u tfal li għaddew minn esperjenzi ta' vjolenza domestika jagħtu l-għajnuna s-sapport lil vittmi oħra bħala peer mentors.